F'8-2 filgħodu uffiċjali tal-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar għamlu spezzjonijiet fit-Tarzna ta' Palumbo. L-uffiċjali ħafru żewġ żoni fit-Tarzna ta' Palumbo bilan li jiskopru jekk kienx hemm xi skart li possibilment huwa tossiku. Dan wara indikazzjonijiet li dan seta' kien il-każ. Min investigazzjoni preliminari rriżulta li traċċi ta' grid blasting li kienu ġenerati f'xi operazzjoni ta' Palumbo intużaw bħala pedamenti tal-bitħa u kienu mirduma taħt l-art tal-konkrit. L-uffiċjali jagħmlu spezzjonijiet fil-kanali li jgħaddu mill-bini tat-Tarzna ta' Palumbo għall-baħar sabiex ikun stabbilit jekk setax kien hemm xi kontaminazzjoni tal-baħar tal-akwati. Bħalissa l-MEPA qed tiġbor diversi kampjuni tal-materjal li nstab biex dan jintbagħat f'laboratorju u jkun stabbilit x'proċeduri għandhom jittieħdu sabiex iż-żona tkun protetta. L-investigazzjoni tibdew meta l-MEPA rċiviet informazzjoni li kwantità ta' materjal tossiku seta' ntradam illegalment taħt il-pedamenti tal-konkrit. Minn barra l-uffiċjali tal-infurzar tal-MEPA għal xi ħin deru wkoll fuq il-post xi pulizija. Residenti tal-akwati ilhom jilmentaw minħabba xogħlijiet li jemmnu li jsiru mhux skont il-permessi li għandha biex topra din it-tarzna.